Wasalna fl-aħħar, kampanja elettorali twila 5 ġimgħat mill-għada tal-Għid il-21 ta' April sal-ħamix fil-għaxija mat-tokki ta' nofs il-lejl. Meta l-partiti politiċi u l-kandidati ma jkunux jistgħu jkomplu bil-kampanji rispettivi tagħhom. 32 ġurnata, mhux wisq kontroversja, daqqa tfaqqa storja lem u daqqa storja lawn. Allura l-mistoqsija li jiena nistaqsi, il-partiti politiċi ikkonvinċew bil-kampanji tagħhom. Kien hemm min xahar ilu ma kienx se jivvota u issa iddeċieda li nhar is-Sibt jitfa' l-vot tiegħu. Kien hemm min xahar ilu kien se jivvota lil partit u issa biddel femtu u se jivvota lil partit ieħor. U l-partiti żgħar x'se jagħmlu f'din l-elezzjoni? Il-kampanja elettorali bdiet kmieni 21 ta' April filgħodu. Biż-żewġ partiti politiċi iniedu il-kampanji rispettivi. Temi differenti, iżda bħaġa komuni, il-kelma Malta. Malta aħjar għall-Partit Nazzjonalista u Malta enerġija pożittiva għall-Partit Laburista. Għandna 11 kandidat b'esperjenza vasta foqsma differenti bil-ħiliet u l-kapaċitajiet kollha tagħhom li bla dubju ta' xejn jagħmluhom l-aħjar tim li qed jiġi ppreżentat għal dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dakinhar filgħaxija żewġ release, il-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali u l-Partit Laburista il-Birgu. Ejja ma naqtawx qalbna. Ejja nagħmlu l-qalb għaliex aħna għandna qalbna kbira. Ejja nuru lin-nies illi l-qalb hija aħjar mill-flus. U fejn tidħol il-qalb ma jidħol xejn aktar. Ejja nuru lin-nies illi l-qalb hija aħjar mit-tinet, illi l-qalb hija aħjar mill-billboards. Ejja nuru lin-nies illi l-Partit Nazzjonalista huwa partit bil-qalb, huwa partit illi għandu qalbu kbira. Ejja nuru illi għad hemm partit f'dan il-pajjiż illi l-affarijiet jagħmilhom sew. Ejja nuru illi għad hemm partit f'dan il-pajjiż illi huwa ibbażat fuq is-sewwa għax is-sewwa jirbaħ żgur. U dak il-partit huwa il-Partit Nazzjonalista. Ħadd ma joqgħod jistaqsi lil min jaf missieru jew ommu, imma dik it-tifla, dak it-tifel ikollhom l-aqwa ċans għal suċċess f'ħajjithom. Qegħdin naraw ukoll illi kulħadd jieħu dak illi ħaqqu. U aħna hawnhekk m'aħniex qegħdin għall flus, aħna qegħdin hawnhekk biex inservu lilkom. Dawn huma elezzjonijiet diffiċli għalina. Huma elezzjonijiet kienu xatt għal dejjem hekk sejjer, veru dejjem hekk sejjer imma dik hija l-verità. Dawn huma elezzjonijiet għat-tela għall-Partit Laburista biex inkunu l-ewwel gvern f'pajjiżna li jġib maġġoranza ta' voti fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Minn dakinhar sal-lum attivitajiet kull filgħaxija, konferenzi tal-aħbarijiet ftit li xejn, programmi u diskussjonijiet. Il-Parlament Ewropew forsi ftit daħal fid-diskussjoni. L-aktar ġew diskussi kienu temi lokali, mill-każ ta' Cyrus Engerer għar-roħs ta' 2 ċenteżmi fil-petrol, mill-kuntratt tal-Power Station il-ġdida għal kontijiet tad-dawl u l-ilma. Nagħtu ħarsa lejn il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Kampanja elettorali bbażata fuq żewġ binarji, kritika lill-Gvern għall-iżbalji li għamel matul l-ewwel 14-il xahar u proposti konkreti għal Malta aħjar. Fost l-oħrajn, proposta pożittiva għal ħolqien tax-xogħol. Din il-ġimgħa ħankunu qegħdin nafsu ħafna fuq it-tip ta' viżjoni ekonomika li aħna rridu naraw
anki fil-kuntest tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li ġejja u t-tip ta' ekonomija li aħna rridu naraw hija l-ekonomija li tibni ħafna fuq l-ekonomija kreattiva. Il-Partit Nazzjonalista ressa wkoll emenda kostituzzjonali biex titneħħa kull diskriminazzjoni kontra persuni b'diżabilità. Din l-emenda se twassal sabiex kull dritt illi persuna li ma tesperjenzax diżabilità għandha u tista' tgawdi issa jistgħu jgawdu ukoll b'mod ugwali persuni li jesperjenzaw diżabilità. Proposta oħra, dik ta' Private Members Bill biex jiddaħlu fil-Kostituzzjoni drittijiet digitali ġodda dwar l-aspett digitali. Dejjem idea tajba li daw id-drittijiet digital rights ikunu protetti kemm jista' jkun, ovvjament jekk ikunu fil-Kostituzzjoni daw ħajkunu protetti mill-aktar organu legali ta' pajjiżna. U l-Partit Nazzjonalista ppreżentaw wkoll mozzjoni biex pazjenti taw l-opportunità jagħmlu interventi wkoll fi sptarijiet privati Maltin. Fil-kampanja elettorali, il-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-wedi miksura ta' Muscat. Fuq kollox, dik tal-meritokrazija u l-famuża frażi tista' ma taqbilx magħna, iżda tista' taħdem magħna. Waqt il-kampanja elettorali ġie żvelat id-deputati Laburisti dawk li jsejħu l-backbenchers jieħdu bejniethom €1,000,000 fis-sena. Sar rendi kont tal-ħatrit kollha li saru fl-ewwel 14-il xahar. Fi kliem il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista minn Malta tagħna l-koll sar Malta tagħna biss. Malta għal tal-qalba biss. U l-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. L-ewwel ġimgħa tal-Partit Laburista kienet ikkaratterizzata minn żewġ żjarat tal-Prim Ministru. Waħda għand familja li tiġi minnu fl-Isla u l-oħra fiċ-Child Care Center ta' oħt il-mara ta' Jason Micallef. Bil-kritika f'dan il-każ tkun li Muscat iżur biss lil tal-qalba. Imbagħad il-ġimgħa ta' wara kien imiss il-każ tal-mediċini out of stock, jew aħjar a little bit in stock, iżda mhux għal kulħadd, għal tal-qalba. Hawnhekk ġie żvelat li kienu qed jitqasmu mediċini mill-każini tal-Partit Laburista. Fl-ewwel jiem tal-kampanja elettorali Joseph Muscat tkellem dwar il-bxara tajba. Ħabbar li l-poplu Malti għandu jistenna bil-ħerqa aħbar kbira, mistennija minn kulħadd. Il-30 ta' April waslet il-ġurnata tal-aħbar it-tajba. Llum qegħdin f'pożizzjoni nħabbru roħs fil-prezz tal-petrol ta' 2 ċenteżmi. Hawnhekk il-kritika ma kienx fil-konfront tal-miżura, iżda fil-konfront ta' kif Muscat jitratta lin-nies, iwiedhom xi ħaġa kbira u jtihom 2 ċenteżmi. Fl-ewwel ta' Mejju, jum il-ħaddiem, Muscat sejjaħ għas-soldati tal-Azzar biex nhar is-Sibt li ġej joħorġu jivvotaw. Issa huwa mill-ġdid il-moment tal-prova għas-soldati tal-Azzar! Derbi ċar li f'din l-elezzjoni Muscat trid konfront dirett u minflok ma uża l-kampanja l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew biex jippromovi l-kandidati tiegħu tkellem dwar il-gvern u saħansitra dwar il-wedijiet ta' qabel l-elezzjoni li għaddiet. Iżda aktar importanti minn hekk ma ksirniex laqqas weda waħda. Waħda li hi waħda. Ħankomplu għaddejjin li nibqgħu ma niksrux weda waħda li hi waħda li għamilna lil poplu ma ksirna l-ebda waħda mill-wedi li għamilna. Imbagħad waslet b'xara oħra. B'xara tajba ma naħsibx. Is-sentenza lil qorti tal-appell kriminali tat lil kandidat Laburista Cyrus Engerer. F'dan il-każ Muscat mhux talli ma disassoċjax ruħu mill-ħati, iżda iddeskrivih bħala eroj u soldat tal-Azzar. Cyrus ngħidlu postok hawn jibqa' u għadu. Għaliex, x'għamel Cyrus? Għal dak li jaħseb. Dak kien id-dnub tiegħu. Għamdu bħala soldat tal-Azzar ġdid li fil-moment tal-prova kien hemmhekk, baqa' hemmhekk, ħajib hemmhekk. Dak li jagħmel, dak li qal wera. Illi issa jekk qatt kien hemm min jaħseb illi hemm xi differenza bejn l-antiki u l-ġodda, dik tħassret darba l dejjem. L-aħħar ftit jiem tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista kienu ddominati minn 3 gidbiet li nqabad fihom Muscat.
L-ewwel waħda kienet dik dwar il-kuntratt tal-Power Station. Il-kuntratt ħajġi firmat, l-affarijiet qegħdin fi stadju avvanzat ħafna. Fit-Times jien qrajt illum illi il-kuntratt ġie firmat nhar il-ġimgħa. Iġġie firmat jew le, Prim Ministru, x'intat għadu ser jiġi firmat. Tista' tgħidilna? Għadu ħajġi publikat. Imma ġie firmat? Iva ġie firmat. Għax issa tgħidilna differenti. Dan kollu tqajjem għaliex il-kuntratt tal-Power Station il-ġdida ġie firmat bil-moħbi l-media u isqanas il-pubbliku Malti u Awċi ma kien jafem. X'inhi r-raġuni li ma żammejtx press conference però meta kien ħajjiġi firmat. X'ma tqgħodux tikkritikawni li għamilt press conference u issa qed tikkritikaw li qed nagħmel press conference fuq kollox. Imbagħad kidba oħra. Muscat u Bonnici jgħidu li ma ppubblikawx il-kuntratt ma' Handient Partners minħabba deċiżjoni tal-qorti. Dak hemm kwistjoni l-qorti, aħna wkoll iridu nżommu ma' dak li qalet il-qorti żgur li fi żmien opportuni jkun hemm l-iskrutinju kollu li jkun hemm meħtieġ. Dwar dan nhar it-tnejn l-Speaker tal-Parlament ta' ruling li xejjen dak li qal Muscat. Anzi, sostna li l-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi jista' jagħmel talba biex jiġi ppubblikat dan il-kuntratt. U l-aħħar ġurnata tal-kampanja elettorali x'se toffrilna. Wieħed ma jistennix kontroversji kbar. Issa id-deċiżjoni fidejk. Tmur tivvota jew le, is-sitt MPs Maltin xorta se jintgħażlu. L-għażla fidejk.